Min din il-ġimgħa dawk il-pazjenti li għandhom xi tip ta' mart kroniku komuni bħal l-ażma, id-dijabete, il-pressjoni u l-kolesterol għoljin, it-tobba tal-familja jistgħu japplikaw għall-kartuna s-safra. Dan ħabbru deputat Prim-Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne waqt mistoqsija parlamentari tlieta mid-deputat parlamentari Reja Bela. Min din il-ġimgħa għal erba' kondizzjonijiet kroniċi komuni, jiġifieri l-ażma, id-dijabete, il-pressjoni u l-kolesterol għoli, raġunijiet għall-ażma, id-dijabete, pressjoni għoli u kolesterol għoli, minn din il-ġimgħa it-tobba kollha tal-familja kemm dawk li jaħdmu fil-ċentri tas-saħħa kif ukoll dawk li jaħdmu privat jistgħu japplikaw għall-kartuna s-safra. Fearne spjega li sa issa dawk il-persuni li jkollhom bżonn il-kartuna s-safra jistgħu jakkwistawha biss jew mill-konsulent tagħhom jew f'xi każijiet mingħand it-tobba taċ-ċentru tas-saħħa. Id-deputat Prim-Ministru qal kif bekk il-persuni li għandhom dawn il-kundizzjonijiet m'għandhomx għalfejn jagħmlu l-appuntamenti mal-ispeċjalisti fl-isptar Mater Dei, immissa jistgħu minflok japplikaw direttament mat-tabib tagħhom. Fearne ħabbar ukoll li l-kartuna s-safra ħatibqa' eliġibbli għal 10 snin u r-riċetti li joħorġu mingħand l-ispiżjar se jibqgħu jgħoddu għal numru ta' xhur. Intant fl-istess seduta parlamentari il-Ministru Chris Fearne tkellem ukoll dwar is-suġġett tas-saħħa mentali u fakkar fin-numru 1579 fejn persuna tista' ċempel meta tħoss li għandha bżonn titkellem ma' xi ħadd. Huwa ħabbar ukoll li minn meta beda dan is-servizz fi tmiem l-2022 kien hemm 5000 persuna li ċemplu fuq dan in-numru. Diġà kellna kważi 5000 persuna illi ċemplu fuq il-1579. Il-maġġoranza jkunu każijiet ta' jew jkunu depressed, jew jkollhom ansjetà, jew solitudni, loneliness, però madwar 3% kellhom problemi ta' tendenzi suicidali. U dawn nkunu indirizzajnihom għandna il-Home Crisis Intervention Team, il-ġifieri team illi jiġi d-dar tiegħek u letteralment jarak fid-dar u jibqa' jfollowjak id-dar tiegħek għalkemm hemm bżonn. Id-deputat Prim-Ministru qal ukoll li Malta għandha waħda mill-inqas rati ta' suwiċidji fl-Unjoni Ewropea, però li tiġi salva ta' kull persuna tibqa' l-iktar ħaġa importanti. U għatenna li min iħoss li għandu bżonn l-għajnuna għandu jitkellem jew ifittex l-għajnuna. Intant id-deputat Prim-Ministru tkellem ukoll dwar il-bereġġ li qed jiġu rinnovati madwar il-pajjiż biex ikomplu jinfirxu s-servizzi tas-saħħa ta' pajjiżna lilin mill-Isptar Mater Dei. Fil-fatt ħabbar żvilupp dwar il-Berġa ta' Birkirkara. Nħabbar u ngħid illi fil-ġranet li ġejjin ftit ta' ġranet oħra ħankunu qegħdin niftħu issa il-ċentru tas-saħħa rinnovat ġdid ġewwa Birkirkara. Ġifieri Birkirkara fil-ġranet li ġejjin ħajerġa' jinfetaħ issa kompletament rinnovat għall poplu ta' dik il-parti ta' Malta.